Lodwa tajba, illum l-erba l-ewwel ta' Lulju, nagħmlu t-tifkira tal-Beatu Nazju Falzon. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rożarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Nitolbu llum bl-interċessjoni tal-Beatu Nazju Falzon biex tikber fina d-devozzjoni lejn l-Ewkaristija u biex nipparteċipaw fil-quddies fil-knejjes tagħna u nirċievu lil Ġesu. Nitolbu wkoll għall-katekisti kollha biex il-mulej iħarrishom u biex ikomplu jwasslu lil Ġesu lit-tfal u żgħażagħ tagħna u b'hekk jarfu l-imħabba tiegħu għalihom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Qed nagħmlu llum it-tifkira tal-Beatu Nazju Falzon, il-Beatu Malti, li twieled fl-ewwel ta' Lulju tal-1813 u miet fl-ewwel ta' Lulju wkoll ta' 52 sena. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla int qajjimt fil-Knisja tiegħek lil Beatu Nazju Falzon biex juri t-triq tas-salvazzjoni lil proxmu. Għamel li fuq l-eżempju tiegħu aħna nimxu wara Kristu li mallem tagħna u naslu għandek flimkien maħutna. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. Fittxu l-ġid u mhux id-deni, jekk tridu tgħixu, u l-mulej Alla tal-eżerċiti ikun magħkom bħalma għedtu. Obodu d-deni u ħobbu l-ġid, saħħu l-ġustizzja f'bib il-belt, u l-mulej Alla tal-eżerċiti għandu mnejn iħenn għal fdal Ġuseppi. Il-festi tagħkom sirt nobodhom u nistmerrom, ebda gost ma nsib fil-laqgħat tagħkom. Meta tresquli qudiemi l-offerti tal-ħruq u s-sagrifiċċji tagħkom ma jogħġbunix. U anqas biss inħares lejn l-offerti tas-slim tal-bejjem imsemna minnkom. Warbu minni l-ajjat tal-għana tagħkom, ma rridx nisma' bid-daqq tal-arpi tagħkom. Ħallu l-ġustizzja tgelgel bħall-ilma u s-sewwa bħal wied ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Isma' poplu tiegħi għas-se nitkellem, Iżrael għas-se nixhed kontrik, jiena Alla tiegħek. Lil min nimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa u ma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek, jew gidien mill-imrieħel tiegħek. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Għax tiegħi huma l-bejjem tax-xari, eluf huma l-bejjem fuq l-għoljiet tiegħi. Jien nara fit-tjur kollha tal-ajru, taħt għajnejja kull ma jimxi fir-raba. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Li kont bil-ġuħ mhux se ngħid lilek, għax tiegħi l-art u kull ma fiha. Huwa jien se nikol il-laħam tal-gniedes jew nixrob id-demm tal-gniedes. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib
u tixħed kliemi wara darek lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Għaxritu il-missier welledna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien Ġesu wasal ix-xatt ieħor fil-pajjiż tal-Gadarin u tnejn min-nies maħkumin mix-xitan ħarġu mill-oqbra u resqu fuqu. Kienu lil wisq, ħadd ma kien jista' jgħaddi bihom minn dik it-triq. U fexxew jgħidu aħna x'għandna x'naqsmu bin Alla. Ġejtaw biex taħqarna qabel iż-żmien? Mela ftit il-bogħod kien hemm merħla kbira ta' ħnieżer tira. U x'jagħten talbu ħafna lil Ġesu qalulu jekk toħroġna ibatna fil-merħla tal-ħnieżer. Morru qalilhom. Imbagħad ħarġu u daħlu fil-ħnieżer. U l-merħla kollha nxteħtet mill-għoli tax-xaqliba l ġol baħar u nqerdet fl-ilma. Ir-rajja ħarbu u marru l-belt ixerdu l-aħbar ta' kollox u ta' kull ma kien għadda mingħajr l-imxajtna. U l-belt ħarġet bi ħġara ħdejn Ġesu u kif rawħ bdew jitolbu ħafna biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bdew jitolbu ħafna biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Din kienet ir-reazzjoni tan-nies kif rajna fl-Evanġelju tal-belt bi ħġara għal dak li kien għamel Ġesu. Għax qabadhom il-biża' u allura rridu li jitlaq. Flok semawh biex jistgħu jarfuh u japprezzawh, għalulu jitlaq il-barra minn pajjiżhom. Nazju Falzon li tiegħu qegħdin nagħmlu llum it-tifkira kien bniedem li mhux biss għaraf u apprezza lil Ġesu, imma rrid li nies oħra isiru jafuh u japprezzawh. Rrid anzi li min jiġi minn barra mill-pajjiż isir jafu u iħobbu. U għalhekk baqa' magħruf proprju għall-missjoni tiegħu qalb il-barranin. Kien bniedem li twilet fil-familja reliġjuża, influenzat ħafna minn ommu missieru u trabba fl-imħabba kbira lejn Alla. Għaraf ukoll juża it-talenti tiegħu, jiżviluppahom. Fatt studja l-liġi u t-teoloġija u gradwa fihom, tallem ukoll l-Ingliż li dak iż-żmien kienet ħaġa rari, ma li kellu jservi ħafna mbagħad il-qudiem fil-missjoni tiegħu. U għaraf li l-missjoni tiegħu kienet li jibqa' kjeriku, li ma jsirx saċerdot, imma li bħala kjeriku jiddedika ruħu kompletament għat-tagħlim. Kien jgħallem liż-żgħar, mbagħad anke lill-kbar, ma l-iktar li baqa' magħruf ukoll u għall-ħidma tiegħu fost is-soldati u Baħrin li kienu ħafna minnhom Ingliżi, illi beda
ma' dawk li kienu kattoliċi u kien l-ewwel ilqagħhom id-dar tiegħu ma' dik-Knisja tal-Ġeżwiti biex jgħinhom jikbru fil-fidi. Imbagħad bis-saħħa ta' hekk ukoll li l-oħrajn illi ma kinux kattoliċi imma li tħajru li ġew u li tgħamdu. Kellu din il-missjoni speċjali li jarafha illi iwassal lil dawn il-barranin għan Ġesu. Meta kien iħares li l-barrani ma kienx iħares bħarsa ta' esklużjoni, li teskludi, imma li tinkludi, anzi li tressaqhom lejn Ġesu. Tolqotni ħafna kif fil-ħajja tiegħu għaqad flimkien dan 3 affarijiet importanti. L-imħabba lejn il-kelma ta' Alla u għalhekk li wassala wkoll l-oħrajn it-tagħlim. Il-karità, karità kbira li kien jagħmel u kien jagħmilha fil-kwiet, fil-moħħbi, mingħajr daqq ta' trombi. Fil-fatt ħafna mill-ġenerożità tiegħu saret magħrufa wara mewtu u l-imħabba kbira lejn it-talb, speċjalment l-Ewkaristija, kellu ħeġġa kbira jieħu sehem fil-quddiesa u tqarbin u wkoll li joqgħod bil-kwiet quddiem Ġesu sagramentat jitlob. Kif ukoll dan it-talb ukoll imħabba lejn il-Madonna permezz tat-talba tar-Rożarju li kienet talba għażiża ħafna lih. Da 3 affarijiet fil-ħajja tiegħu kienu maqudin. Ħaġa waħda twassal l-oħra. Jiġifieri il-kelma ta' Alla, it-talb speċjalment l-Ewkaristija u nimħabba lejn Marija u l-karità. U għalhekk huwa eżempju sabiħ anke għalina fil-ħajja tagħna l-importanza ta' dawn fil-ħajja tagħna nisranija. Papa Giovanni Pawlu II meta kien ġie Malta u għamel il-beatifikazzjoni tiegħu kif ukoll ta' Don George Preka, Sor Marija Deota ta' Pisani, ta' 3 kien għalhekk fuq Nazio Falzon. Kien qal in-nies kienu jaraw fih mhux biss bniedem ta' enerġija bla tarf, imma wkoll ta' paċi profonda. Nitolbu lil Alla llum bl-interċessjoni tal-Beatu Nazio Falzon biex aħna wkoll jagħtina dan l-ispirtu u jgħinna biex bħalu bix-xhieda ta' ħajja tagħna u bil-kelma inresqu lill-oħrajn lejn Ġesu. Ir-resqu issa tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għina biex tkompli xxandar l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fuq l-eżempju tal-Beatu Nazio Falzon għina mulej ħalli jkollna mħabba kbira lejn l-Ewkaristija u fejn nistgħu nieħdu sehem dejjem fiċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina wkoll imħabba lejn il-kelma tiegħek u jina biex nitalmuha, ngħixuha u nwassluha lill-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna fuq l-eżempju tal-Beatu Nazio Falzon inkunu nista' karità kbira, speċjalment il-karità li nagħmluha fis-skiet u fil-kwiet fejn tara inti mhux fejn nidhru aħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha, għal dawk kollha li għaddejjin minn xi tbatija biex inti tagħtihom l-għajnuna u tgħinhom permezz ta' nies li joffrulhom l-appoġġ u s-solidarjetà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn il-ġranet, biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqin kollu, għax fit-tjobitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla l-dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqin kollu, għax fit-tjobitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal-dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej din l-offerta li l-poplu qaddis tiegħek qiegħed jagħmillek fit-tifkira tal-Bejatu Nazju Falzon. U għamel bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih qegħdin nieħdu sehem nagħtu eżempji tal-imħabba tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fit-tifkira tal-Bejatu Nazju Falzon int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li xandar u tilqattab li jagħmillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntenulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora ta' smawit. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ora ta' smawit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dan il-kalċi inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton, miegħi qaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' Beatu Nazju, ma' qaddisin kollha, li inti jogħġbok isseħibhom miegħek fid-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieба u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Isem Kristu ħarisni ħajata dejjem. Namlu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċivik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu, o Alla li tista' kollox, għatina lajnuna permessa din it-qarbina mqazza li għamilna biex fuq l-eżempju tal-Beatu Nazju Falzon bil-qalb u blemina tuxida tal-imħabba tal-aħwa u tad-dawl tal-verità. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Nitolbu flimkien din it-talba ta' Rożarju li kienet talba tant għażiża għal Beatu Nazju Falzon. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u iqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġener irweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħanix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpiri kif rotta ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana men. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġener irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fil-tiġrib, iżdeħ l-isna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Gloria lil Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobiet ħarissa minna tal-infern u ġenerebi kolla u għajn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikonsidraw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sina Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħ l-isna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men. Slima lik Marija bi grazzi membri għal-murejmija kim berkinti fost nisam pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana men.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jta' fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum aħfrilna dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ma daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-rebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata reġina mit-Trinità qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum aħfrilna dunubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memli murejmija kim berkinti fost nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen.
Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima Urina l-inti omna li kisma tal-btana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerer u kolla u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana taħnina ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kimberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lil Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatjom u mulejn mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu wilqa' tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Guarda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. U Alla li rrid li ma tħabbira tal-Anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk l-inna li nistaqruhom Alla inkunu mejjunin mit-talb tagħha
bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost siqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtina tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug Glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni il-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Grazzi u nsellmilkom.